Il-Partit Nazzjonalista u l-kap tiegħu Bernard Grech fl-aħħar ġimgħat komplew iżidu fl-appoġġ fost il-poplu Malti u Awċi. Hekk irriżulta fl-aħħar stħarriġ magħmul mill-Gazzetta Malta Today f'dak li qed jitqies bħala l-aqwa riżultat miksub mill-partit mill-2017 l-hawn. Kif spjega d-deputat nazzjonalista Hermin Schiavone f'kumment lil Net News, l-istħarriġ li sar bejn it-tnejn u l-ġimgħa li għaddew juri kif il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech saħansitra kiseb trust rating aktar mill-partit innifsu. Issa Bernard Grech għall-ewwel darba wara ħafna snin il-kap tal-partit għandu trust rating aktar mill-partit innifsu. Dan bil-kontra ta' Robert Abela li tilef kważi 5 punti perċentwali fl-appoġġ fl-riżultat sissa għalih minn meta kiseb it-tmexxija tal-Partit Laburista ftit anqas minn sena ilu. L-istħarriġ juri wkoll kif fl-aħħar ġimgħat il-Partit Nazzjonalista kompla jnaqqas id-distak minn mal-Partit Laburista f'dik li qed titqies bħala xejra konsistenti f'diversi stħarriġ. Hawnhekk qegħdin naraw illi d-distak qiegħed ikompli jonqos u issa qed nitkellmu fuq xejra, m'aħniex qed nitkellmu fuq a one-off survey, jekk wieħed iħares fejn kien il-Partit Nazzjonalista 11-il xahar ilu għalfejn llum qegħdin naraw il-qabża ta' 50,000 vot, basikament. F'dak li qed jitqies bħala messaġġ ta' kuraġġ u bidu ta' paġna ġdida, l-istħarriġ juri wkoll kif il-Partit Nazzjonalista qed jirbaħ l-appoġġ fost il-votanti żgħażagħ fejn 32% tal-votanti bejn is-16 u l-35 sena għażlu lill-Partit Nazzjonalista fil-waqt li 29.6% qalu li jappoġġjaw lill-Partit Laburista.